Quddiem dan kollu hemm bżonn deċiżjonijiet koraġġużi. Deċiżjonijiet li ma tantx jistgħu jistennew aktar. Hemm bżonn li kull min huwa fdat b'awtorità kbira kemm hija kbira, żgħira kemm hija żgħira, iġorr, iwettaq u jonora tal-irwol u mhux jabdika minnu. Din kienet id-dikjarazzjoni li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'diskors li għamel fit-tmiem tal-Konferenza Nazzjonali bit-tema l-Istat tan-Nazzjon. Jien dħalt fil-politika biex infittex li ntejjeb il-kundizzjoni ta' ħajjitna l-kol, kif jien perswas li jagħmlu ħafna mill-politiċi, biex intejbu s-sustanza tas-soċjetà. Bernard Gregg tkellem dwar ir-riżultati li ħarġu mill-istħarriġ xjentifiku li sar għal din il-konferenza nazzjonali, it-tieni wieħed tax-xorta tiegħu u li jixħed dawl fuq min aħna bħala poplu u kif naħsbuha dwar diversi temi differenti. Stħarriġ li wera fost l-oħrajn kif terz tal-Maltin u l-Awċejn għadhom iduru fuq il-politiċi għal pjaċiri. Matul id-diskors tiegħu Bernard Gregg iffoka fuq diversi xejriet li ħarġu mill-istħarriġ tal-Istat tan-Nazzjon fejn b'mod partikolari tkellem dwar il-problema tal-għolli tal-ħajja, il-kwalità tal-ħajja, is-saħħa mentali, il-kultura, iż-żgħażagħ u l-ġustizzja. Kif jindika s-survey minn għandna l-politiċi l-poplu qed jistenna li nkunu maturi, nieħdu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn u nġibu l-bidla li hi tant meħtieġa. B'hekk biss nistgħu nassiguraw li jekk Alla jrid niġu f'edizzjoni oħra ta' din il-konferenza u nirreġistraw titjib fuq is-sena ta' qabel. Kien Kutajer, Net News.